Fil-maraton uħloqt bis-Sima ġabret is-somma ta' 186,361 euro. Din kienet il-15 edizzjoni ta' din il-maratona li damet madwar 60 sija b'atmosfera ħelwa li mliet il-bitħa tad-dar ta' San Giuseppe Santa Venera. Biex ittelled din l-attività ħadu sem diversi atturi, kantanti, żeffina u preżentaturi. Il-personalitajiet diversi għamlu l-almu tagħhom biex din l-attività ma taqtax u dan sabiex il-pubbliku jgawdi divertiment li ma bħalu, fl-istess ħin li jgħin l-oħrajn. Din hija maratona missjonarja li tfittex li tiġbor fondi pris il-missjonijiet fdati fidejn is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, fosthom fil-Peru, fil-Filippini, fil-Pakistan u għal dar San Giuseppe Santa Venera. Dan biex jitkomplew diversi proġetti li qed isiru biex jtejbu l-kwalità ta' ħajja ta' dawn in-nies u anke sabiex ikunu jistgħu jibdew proġetti oħrajn dejjem biex id-diversi familji jgħixu b'aktar dinjità. Apparti minn hekk f'din il-maratona taw is-sem tagħhom ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Huma kienu fost dawk li mlew kaxxi bid-donazzjonijiet ta' prodotti li jkunu taw in-nies sabiex imbagħad dawn il-kaxxi jintbagħtu lill-missjonarji Maltin.